Il-Mobile Blood Donation Unit idur diversi lokalitajiet u postijiet bilan li jolqod diversi nies fil-waqt li jqajjem aktar kuxjenza dwar l-importanza tal-għoti tad-demm. Matul il-jum tal-erba' dan kien jinsab ħdejn il-Berġa ta' Kastilja. Dan fuq inizjattiva tal-Marigold Foundation, propju sabiex il-ħaddiema fil-Berġa ta' Kastilja kienu mħeġġa biex jagħtu d-demm. U fost dawk li taw id-demm kien hemm iċ-chairperson ta' Marigold Foundation u mart il-Prim Ministru Michelle Muscat. Is-Sinjura Michelle Muscat spjegat lan ta' din l-inizjattiva li saret għall-ewwel darba. Bħala Marigold Foundation illum xtaqna norganizzaw event biex inħajru aktar u aktar nies jiġu jagħtu d-demm. Nafu li meta ikonna ċertu esperjenzi f'ħajjitna jkun hemm bżonn ta' demm, għalina huwa importanti ħafna li nsibu dak li għandna bżonn. U issa li ġej żmien il-miliet, is-Sinjura Michelle Muscat temmet b'dan l-appell. Lekk illum nixtiequ nagħmlu appell biex nagħtu xi ħaġa li m'għandekx bżonn flus għaliha, li tagħti d-demm, tagħti r-rigal lin-nies li tant għandhom bżonnu.